Intant, jina pratikament jgħat fil-bidu tijaj, fil-sens ma tanċ nistanqot najtax dak jina għamelek u liħor għamelek. Jina nishtiq li nkun servizz ta'kom, fiċċuni u s-sibuni. Ovvjament ma nistgħu wieħed għaċċejn, jina mien xejn ħanibqa' l-istess, anzi jekk kemm il-darba tarawni forsi jien differenti jiġbduli l-attenzjoni, kritikawni għax bis-saħħa tagħkom aħna nitgħallmu anke ċertu esperjenzi li tkunu għaddejtu minnhom aħna nkunu nistgħu nagħmlu wara. Mela dik hija ħażin, mhux biss għall-partit tagħna, imma wara kollox għall-pajjiżna. Jiena nemmen li politiku ikun min ikun irrid ikun tajjeb mhux bil-forsi jgħid ta' kontra kollox ħażin u tagħna kollox tajjeb, jien ma nemmenx fiha hekk. Ħdimt biha fil-kunsil kemm inni nnaxxar, jidirli li mxejna tajjeb ħafna sissa u għada pita għada nemmen li anke fil-pajjiż għandna nkunu hekk. Ftaħtu fiċċju żgħir li qiegħed dell-għassal qadima għal min jaf in-naxxarin jafu biha bħala l-għassal qadima għal min ma jafx tiġi l-pjazza tan-naxxar u tinżelek mal-HSBC dik it-triq temmek number 99 ser nibda nkun hemmhekk it-tnejn u l-ġimgħa. L-erba' se nibda nkun il-gażin tal-Lejber San Pawl il-Baħar jekk Alla jrid u il-ħamis il-Mellieħa. It-tlieta ħalija ftit free għall-kunsil meta jkunna xi laqgħa. Is-sibtu l-ħadd u mbagħad naraw fejn inkunu l-hemm u l-hawn, naqra minn kollox. Kont se ninsa għandi sħabi wkoll naxxarin hemmhekk anke min-naxxar Lions u hekk il kulħadd. Anke intom ta' San Pawl il-Baħar hawn nies mill-Mellieħa wkoll nirringrazzjahom ukoll, nies mill-Matab, mis-Salina u lilkom kollha li ġejtu hawnhekk kif għedtilkom. Fejn nista' nkun tajnunak mandawna li xwara kollox dan huwa d-dmir tagħna u xek. Grazzi mill-qalb, nispera li ħadtu pjaċir, nerġgħu nitqgħu m'għandumux u anke min juża l-internet għandi website ġdida www.cliffordgalia.com. Jekk m'għandkomx number tiegħi u hekk tistgħu tiġu ħdejja u hekk nkun nista' nagħmel kuntatt magħkom. Grazzi ħafna u grazzi li ġejtu hawnhekk. Il-lejl it-tajjeb.